Għanna dejjem ikonna l-fidi fl-imħabba talla, anki meta ma nistawx nifmu d-direzzjoni li din toħodna. Klim Patri Emanuela Bela, iċ-ċelebrant ewlieni lil mijiet ta' persuni li ġew fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġwan biex jagħtu l-aħħar tislima lil Darren Borg, żagħżugħ li l-ħadd li għadda tilef ħajtu traġikament meta waqa' mill-irdum tal-imtaħleb waqt li kienet jistat u kellu 29 sena. U qal li l-fidi dik il-ħaġa li twassalna biex nifmu u jkollna s-sabar f'sitwazzjonijiet bħal dawn meta persuna tħallina għalla rieda u qasir l-omor. Fakkar li kwalità ewlenija ta' Darren kienet il-maħfra, kien dejjem minn tal-ewwel biex joħroġ li taħ-biberija anki ma' min ikun naqsu. Din hi xi ħaġa li kulħadd għandu bżonn, speċjalment fis-soċjetà li qed ngħixu fiha llum. Kien ħadd filgħodu li ġiet l-aħbar li ħażet lill-komunità ta' San Ġwan u l-bqija tal-pajjiż hekk kif sar magħruf li żagħżugħ tilef ħajtu f'inċident mill-aktar traġiku. Li Darren kien maħbub u se jibqa' jgħix fil-qalb ta' ħafna nies der fiċ-ċar f'dawn l-aħħar jiem kemm bil-messaġġi ta' soba fuq il-midja soċjali kif ukoll mill-mijiet ta' persuni li attendew għall-aħħar tislima tiegħu fil-Knisja Parrokjali Madonna tal-Lurd f'San Ġwan.